Mariposa. Jixelu roza ħaddejk, xemx maħsuda bl-aħħar fawra. Fil-leħħa ta' dal-waqt imbarazzanti bejn ħeffa ta' titira u par għajnejn mixewla fl-ilma mbierek. Il-prinċipessa s-sof l-imħabba roza u naqbad f'salt il-fwiħa tagħha fl-arja friska maċċaqliqa ta' xufteja Mariposa. Mariposa vjola ikħal aħdar isfar tibbilanċa l-ġwienaħ tqal bil-ħigmura roza. Fuq xufteja l-wart in-nida ir-raba saqwi. Mis-sema s-sajf l-ispettri tal-iljeli. Nistennik idħol l-wien, kull lawn, kull toma, bit-taħbit tal-ġwienaħ tom fil-ħmura roza. Nistennik ninħal f'għajnejk, f'xuftejk, fl-istorja. Nistennik is-sekwestrat f'ħaddejk maħsuda fil-barka ta' xuftejk. Fix-xemx. Fil-glorja.